Il-kumpanija Yellow Pages Malta hija eżempju ċar ta' kif negozji lokali jistgħu jadattaw għażminijiet diġitali u jkomplu joħolqu opportunitajiet ġodda. Dan huwa t-tip ta' investiment fl-innovazzjoni li pajjiżna għandu bżonn biex jibqa' kompetittiv. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt żjara li għamel lill-uffiċini tal-Yellow Pages fil-Marsa. Il-Yellow Pages huwa d-direttorju ewlieni tan-negozji lokali u Aġenzija tal-Marketing Diġitali f'Malta u Għawdex, intrapriża li ilha topera mill-1997 u permezz tal-pjattaforma tagħha toffri database estensiva b'aktar minn 25,000 negozju u tilħaq madwar 200,000 page views kull xahar. Mal-wasla tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista intlaqa mid-diretturi tal-kumpanija l-aħwa Miguel u Jacques Soler li dawruh mal-binja fejn iltaqa' u tkellem ma' numru ta' impjegati li jaħdmu f'dipartimenti differenti. F'kummenti lil Net News Alex Borg tenna kif gvern ġdid nazzjonalista ikompli jgħin lill-kumpaniji sabiex isaħħu l-operat tagħhom u jinvestu f'pajjiżna. Din hija kumpanija lokali b'legat tal-familja stess li komplew fuq ukoll it-tfal li l-lum imexxu din il-kumpanija. Kumpanija li qed tispandi ħafna anke fuq l-isfera diġitali fejn jgħinu kumpaniji lokali anke jirreklamaw il-prodotti tagħhom, is-servizzi tagħhom, fejn anke tikomplu jaraw li jespandu b'mod lokali anke fuq il-marketing. Hija xi ħaġa pożittiva x'tara kumpanija lokali dejjem qed tikber u dejjem qed tkompli issaħħaħ l-ambizzjonijiet tagħhom fuq skala lokali. Il-Managing Director ta' Yellow Pages, Miguel Soler, tkellem dwar l-isfidi li affaċċjaw u l-ambizzjonijiet li għandhom għal-futur bħala kumpanija. Għandna opportunitajiet kbar, investejna ħafna fl-intelligenza artifiċjali kif ukoll fis-sistemi u għalhekk nemmnu ħafna fil-ħaddiema tagħna u nemmnu wkoll li pajjiżna għandha futur interessanti ħafna fis-sistema u ekosistema diġitali. Għal din iż-żjara Alex Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Gran Bencini u Charles Azzopardi kif ukoll mill-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Ludwig Kawki.